Weda 31 tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ta' 9 ta' Marzu hija li min huwa intitolata l-mediċina b'xejn u tkun out of stock jista' jixtriha mingħand il-privat u l-Gvern ħallas lura. Imkien m'hemm nizzel f'din il-weda li l-prezzi li ser jieħu lura l-konsumatur huwa l-ekwivalenti għal dak li jħallas il-Gvern għall-mediċina u mhux għal dak li bih li l-mediċina tinxtara mill-privat. Dan sar magħruf biss wara mistoqsija illi One News għamel lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. U allura qegħdin ngħidu li min jixtri min f'dik is-sitwazzjoni imur jixtri minn spiżerija privata, aħna nirrifondulu il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Fil-jiem li għaddew One News qabbel uħud mill-prezzijiet tal-mediċini li jinsabu fuq il-formularju tal-Gvern u kemm jinxtraw mill-privat f'każ li l-pazjent isibhom out of stock. Min informazzjoni fuq l-internet fuq is-sit uffiċjali tal-Gvern għall-qasam tas-saħħa jirriżulta li l-prezz tal-mediċina huwa bħala medja 10 darbi tola fil-privat minn kemm ħallas il-Gvern. Dan ifisser li għal kull euro li l-Gvern ħallas f'mediċina, il-pazjent irid iħallas 10 euro biex jixtri l-istess tip ta' mediċina mingħand il-privat. Pereżempju, l-amlodipine tal-5 milligrammi. Pakket ta' 28 pillola jiswa lill-Gvern 49 ċentesmu tal-euro fil-waqt li mill-ispreżerija privata dan jiswa 4 euro u 65 ċentesmu tal-euro, jiġifieri 4 euro aktar. L-amlodip tal-10 milligram. Għal pakket ta' 28 pillola l-Gvern ħallas 78 ċentesmu tal-euro fil-waqt li mill-privat dan jiswa 8 euro u 55 ċentesmu tal-euro. Dan ifisser 8 euro aktar għal kull pakket bl-istess ammont ta' pilloli. Il-Fluvastatin ta' 30 pillola, il-Gvern jixtri din il-mediċina bil-prezz ta' 2 euro u 64 ċentesmu, imma jekk din tkun out of stock il-konsumaturi kollu jibda jħallas 12 euro u 32 ċentesmu li jfisser 12 euro aktar. L-ena l-April tal-20 milligramma għal pakket ta' 30 pillola l-Gvern ħallas 61 ċentesmu tal-euro fil-waqt li mill-privat dan jiswa 13 euro u 91 ċentesmu tal-euro. Fil-waqt li s-Simvastin tal-10 milligramma għal pakket ta' 28 pillola l-Gvern ħallas 23 ċentesmu tal-euro fil-waqt li mill-privat din tiswa 7 euro u 12 ċentesmu.